Il-Gvern se jrott mal-11 miljun u 500,000 euro f'ċekkijiet lil kull ħaddiem li jaqla' anqas minn 60,000 euro fis-sena. Dan ħabbru l-Ministru għall-Finanzi Edward Scicluna f'konferenza tal-aħbarijiet li matul spjega kif għat-tieni sena konsekuttiva il-Gvern se jerġa' jibgħat ċekk lil kull min jaħdem sew jekk full-time u sew jekk part-time. Imissa molna oltre illi nagħtu tax refund, però mhux billi naqtaw it-taxxa x'inkella jispiċċa li min qiegħed ta' fuq jieħu l-iżjed. Tisfel jieħu inqas u min ma jħallas taxxa ma jieħu xejn. Kif tagħti refund ta' taxxa li ma ħallasx. Allura ġiet iddisinjata din miżura li jintbagħat ċekk li varja min-naħa ta' fuq ta' 40 euro u min-naħa t'isfel jitla anke sa 60 u 68 euro. Dawn il-ħaddiema se jirċievu ċekk fejn l-ammont li se jitħallas se jvarja minn 40 euro għal massimu ta' 68 euro skont idħul gross mix-xogħol tal-individwu li jkun daħħal fis-sena ta' qabel. Il-Ministru Scicluna qal li din hija wegħda oħra tal-budget li dan il-Gvern se jwettaq fl-intier tagħha. Spjega li biżżieda fil-kola flimkien ma' din lotja il-ħaddiema se jirċievu sa 3,64 euro fil-ġimgħa. Din il-miżura se tiswa lill-Gvern kważi 11 miljun u 500,000 euro u se jibbenefikaw minnha aktar minn 207,000 ruħ li qegħdin fis-suq tax-xogħol. F'sentejn il-Gvern se jkun rat lil ħaddiema madwar 23 miljun euro. Iċ-ċekkijiet se jibdew jitqasmu fil-15 ta' April lil dawk kollha li kienu irreġistrati f'impjieg matul l-2017. Il-Ministru fakkar kif permezz ta' numru ta' miżuri li daħħal dan il-Gvern mill-2013 l-hawn il-persuni f'riskju ta' faqar naqsu minn 100 u 2000 għal 87,000. Dawn huma flus li se jmorru fil-familji, ċekk li jissarfu u li jkomplu jgħinu ma' miżuri oħrajn tal-leave, humane leave, tal-trasport b'xejn għall-iskejjel, child care b'xejn, dawn huma kollha miżuri illi u rejt illum illi meta jiġu studjati u ddisinjati minn qabel juru ċar illi r-riskju ta' faqar se jonqos u bekk qiegħed jonqos il-faqar. Il-Professur Scicluna temm billi tenna li l-Gvern mhux biss għandu dmir li joħloq il-ġid iżda wkoll li jara li dan jitqassam. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.